L-għodwa tajba, illum il-ġimgħa 21 ta' Awwissu, infakru lil San Piju 10. Nilqakom għal Quddiesa u Rużarju immexxija mill-Arċisqof Charles Xikluna. Fl-Evanġelju tal-lum Ġesu jallimna l-akbar żewġ kmandamenti li huma l-qofol tal-ħajja nisranija, li tħobb lil mulej Alla tiegħek u li tħobb lil għajrek bħalek innifsek. Waqt din il-Quddiesa nitolbu b'mod speċjali għal Monsinjur Anton Tewma li llejla ser jiġi konsagrat isqof biex bħala raj tal-Knisja iwassal dejjem il-verità tal-Evanġelju b'imħabba u b'entużjażmu. Bl-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Illum 21 ta' Awwissu l-Knisja tfakkar lil San Piju 10 li kien Papa bejn l-1903 u l-1914. Kien ġej minn familja umli ħafna u numeruża, kien it-tieni wieħed minn 10 titfal. Il-mama tiegħu kienet eżemplari u tarjeda soda. Meta il-papà ta' Giuseppe Sarto li miet meta Giuseppe kellu 17 sena, għalula nofru x-xogħol li kellu missieru lit-tifel ħalli jkun jista' jgħin il-familja. Għaltilhom le, għaltilhom Giuseppe għandu vokazzjoni ta' saċerdozju, jiena naħdem jien bħala ħajjata u nżomm il-familja ma' t-tifel ma ntelliflux il-vokazzjoni tiegħu. Din id-deċiżjoni tal-om tat lill-Knisja saċerdot, isqof u papa qaddis. Meta hemm dan l-aneddotu ħelu meta sar isqof Giuseppe Marantommur jaċċurkett bħala isqof u qaltlu ibni mingħajr iċ-ċurkett ta' żwieġ tiegħi ma kienx ikollok da' ċurkett. Kemm ħaġa sabiħa li aħna u nitolbu għas-saċerdoti għall-isfijiet tagħna llum nitolbu b'mod speċjali għal Don Anton Monsinjur Tewma li se jiġi konsagrat isqof il-lejla. Meta naħsbu fis-saċerdoti tajjeb naħsbu wkoll fil-familji tagħhom. U nitolbu il-grazzja tal-vokazzjonijiet kemm għal ħajja miż-żewġa għas-sagrament ta' żwieġ kif ukoll għas-saċerdozju bl-interċessjoni ta' San Piju 10. Dan il-Papa qaddis kien bniedem tħuli ħafna, kien bniedem umli imma ta' karattru sod. Ħadem ħafna biex it-tfal jirċievu l-Ewkaristija feta ċkejkna, għalhekk għandna it-tradizzjoni fil-Knisja Kattolika li t-tfal jirċievu l-ewwel tqarbina meta jkunu għadhom ċkejknin. Ħadem biex il-Knisja jkollha liġijiet orrif ta' erf u anke il-katekiżmu. Ħadem biex il-kant fil-liturġija ikun kant li iwaslek biex tagħmel esperjenza ta' Alla. Nitolbu bl-interċessjoni tiegħu anke għal Papa Franġisku, suċċessur ta' Pietru bħalma kien San Piju 10, u nitolbu għall-isfijiet u s-saċerdoti tal-Knisja. Fil-bidu ta' din il-Quddiesa jew nitolbu maħfra l-Alla ta' dnubietna kollha. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirjieti. Tija tiegħi, bl-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni, lill-Anġlu l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti
biex titolbu għalija lil mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina. Nitolbu. U Alla inti mlejk lil Papa San Piju X bil-erf tas-sema u l-qawwa tal-Apostli biex jaħdem għal-ħarsin tal-fidi Kattolika u għat-tiġdid ta' kollox fi Kristu. Fit-tiba tiegħek għatina li aħna nimxu fuq it-twissijiet u l-eżempji tiegħu ħalli niksbu il-premju ta' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Eżekiel. F'dak iż-żmien ġiet fuq id il-mulej u ħaditni fl-ispirtu tal-mulej u qeditni f'nofs il-wied. Dan kien miżgħud bl-Adam. Huwa għaddieni dawra mejt madwarhom u kien hemm kotra kbira mxerda mal-wied u kienu kollha nixfa qoxqox. U l-mulej qal li: "O bniedem, jista' dan l-Adam jerġa' jieħu l-ħajja?" Jiena weġġibt: "Sidi mulej, dan inti tafu." U qalli: "Ħabbar lil dan l-Adam u għejdlu: O Adam niexef, isma' l-kelma tal-mulej." Hekk qal Sidi l-mulej: "Ara, jien se nġib fik ir-ruħ, int terġa' tgħix, u nqiegħed fik in-nervi u ntellalek il-laħam u niksik bil-ġilda u nqiegħed fik ir-ruħ. U inti terġa' tgħix u tkun taf li jiena l-mulej." Imbagħad ħabbart kif ordnali u jiena nħabbar instema' ħoss u wara l-Adam tqanqal u kollha bdew risqin lejn xulxin, għadma lejn għadma. Jien ħarist u wara ġew fihom in-nervi, telalhom il-laħam, fuqhom infirxet il-ġilda, imma nifs ma kienx fihom. U qalli: "Ħabbar lir-ruħ, ħabbar o bniedem u għid lir-ruħ." Hekk qal Sidi l-mulej: "Ejja ruħ mill-erba' tirjieħ tad-dinja, onfoħ fuq dawn il-mejtin ħajerġgħu jieħdu l-ħajja." Jien ħabbart kif ordnali u r-ruħ daħlet fihom u reġgħu ħadu l-ħajja u waqfu fuq riġlejhom, eżerċtu kbir fuq l-kbir. U qalli: "O bniedem, dan l-Adam huwa d-dar kollha ta' Iżrael. Ara, huma jgħidu: nixef Adamna, it-tama tagħna għabet, inqirdna l-kollox." Għalhekk ħabbrilhom u għejdilhom. Hekk qal Sidi l-mulej: "Ara, jiena niftaħ l-oqbra tagħkom u ntellakom mill-oqbra tagħkom ja poplu tiegħi u nġibkom lura f'art Iżrael. Imbagħad tkunu tafu li jiena l-mulej meta niftaħ l-oqbra tagħkom u ntellakom mill-oqbra tagħkom poplu tiegħi. U jiena nqiegħed ruħi fikom u terġgħu tieħdu l-ħajja. Inqedkom f'artkom u tkunu tafu li jiena l-mulej. Hekk għedt u hekk nagħmel." Oraklu tal-mulej. Il-kelma tal-mulej. San responsorjali ngħidu flimkien: roddu ħar lill-mulej għax għal dejjem it-tieba tiegħu. Roddu ħar lill-mulej għax għal dejjem it-tieba tiegħu. Ħajjgħidu hekk il-mifdijin tal-mulej, dawk li jufdihom mill-ħakma tal-għadu, ġabarhom minn ħafna artijiet, mill-vant u l-ponent, mit-tramuntana u n-nofsinhar. Roddu ħajr lill-mulej għax għal dejjem it-tieba tiegħu. Kienu jiġġerrew fid-deżert u jterqu fix-xari, belt fejn jagħmru ma sabux, bilaċċu bil-ġuħ, saħħithom bdiet tħallihom. Roddu ħajr lill-mulej għax għal dejjem it-tieba tiegħu. Għajtu lill-mulej flem tagħhom u midwejjaq tagħhom ħelishom u qabbadhom it-triq it-tajba biex imorru f'belt fejn jagħmru. Roddu ħajr lill-mulej għax għal dejjem it-tieba tiegħu. Ħajroddu ħajr lill-mulej għal tjubitu għall-leġubijiet tiegħu mal-bnedmin għaliex hu jxabbar lil minu bilaċċ u jimla bil-ġid lil minu bil-ġuħ. Roddu ħajr lill-mulej għax għal dejjem it-tieba tiegħu.
mulej għallimni l-modijiet tiegħek, mexxini fis-sewwa tiegħek u għallimni. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Dak iż-żmien il-Fariżej meta semgħu kif Ġesu lis-Saduċej kien saddilhom ħalqhom, inġabru madwaru u wieħed minnhom għaref fil-liġi għamilu din il-mistoqsija biex iġarbu. Mgħallem, liema hu l-kmandament il-kbir fil-liġi? Għallu Ġesu, ħobb lill-mulejja tiegħek qalbek kollha, b'ruħek kollha u b'moħħok kollu. Dan hu l-kmandament il-kbir u l-ewwel wieħed. U t-tieni jixbħu, ħobb lil għajrek bħalek innifsek. Dawn iż-żewġ kmandamenti huma l-qofol tal-liġi kollha u tal-profeti. Il-kelma tal-mulej. Tifħi lilek. Il-motto li għażel għal pontifikat tiegħu il-Papa San Piju X kien ispirat minn frażi tal-Apostlu missierna San Pawl. Inġeddu kollox fi Kristu, instaurare omnia in Cristo. U fid-dawl tal-Evanġelju li għadna kemm smajna u r-risposta ta' Ġesu għal-liema huwa l-ikbar kmandament fil-liġi nifmu li biex inġeddu kollox fi Kristu għandna direzzjoni waħda, radikali u fondamentali, u din hija l-imħabba. Il-mod Ġesu jgħid li l-qofol tal-liġi kollha u tal-profeti jinġabru f'żewġ kmandamenti li huma maqudin bejniethom. Ħobb lill-mulejja tiegħek, ħobb lill-għajrek. Ġesu jgħid dawn iż-żewġ kmandamenti mhux biss jixbħu lil xulxin, imma b'xi mod huma iż-żewġ faċċati tal-istess munita. Il-mulej tagħna munita waħda tad-deheb li għal imħabba fuq naħa hemm minqux l-imħabba lejn Alla u fuq il-naħa l-oħra hemm l-imħabba lejn il-proxmu. Mhux żewġ muniti, munita waħda prezzjuża li għandha dawn iż-żewġ tuċuħ li jagħmlu l-imħabba konkreta. Il-Papa San Piju X insista li l-komunità nisranija ikollha mhux biss l-imħabba lejn Ġesu fid-devozzjoni tagħha, imma li ikollha it-tagħlim u titgħallem titlob. Ħafna drabi l-fidi tagħna tkun dgħajfa għax m'għandix tagħlim. Niftakru lil San George Preka li kien ispirat minn San Piju X għax il-mużew beda propju meta San Piju X kien Papa. Fl-1907 il-Papa Piju X kien ilu Papa 4 snin. U kiteb dokumenti importanti ħafna fuq il-katekezi bit-titlu Acerbonimis. U Don George ispira ruħu għal din id-deċiżjoni tal-Papa li fil-parroċċi kollha jkun hemm nies li dedikaw ħajjithom għal katekezi taż-żgħażagħ, tat-tfal, tal-adulti. Ma l-katekezi x'inhi? L-katekezi hija dik li tmantnilek l-imħabba tiegħek lejn Alla, li tgħinek ukoll tħobb il-proxmu billi tobdi l-kmandamenti. U San Piju X għallimna wkoll bil-kant liturġiku, bit-talb tal-Knisja, kif nitolbu tas-sew. Nitolbu l-interċessjoni ta' San Piju X biex
il-komunitajiet tagħna jerġgħu jintmantnew bil-kelma ta' Alla, bil-katekezi, bl-ispjega tal-fidi tagħna, ma tkunx fidi biss tad-derijiet u tad-devozzjonijiet, imma tkun fidi soda li qed tfittex li tiltaqa' ma' Ġesu fil-Vanġelu u fit-tagħlim tal-Knisja. U li l-imħabba tagħna lill-proxmu mbagħad tesprimi ruħha wkoll fit-tifħir lill-Alla. Bl-interċessjoni ta' il-Papa nitolbu għall-isfijiet kollha tal-Knisja b'mod speċjali llum għal Monsinjur Don Anton Tewma li bħala motto tal-Episkopat tiegħu ifakkarna li l-mulej huwa dejjem magħna, baqa' miexi magħhom. Bħal m'għamel il-mulej mad-dixxipli ta' Emmaus. Nitolbu ħafna għal Don Anton għad-Djoċesi ta' Għawdex li se jkollha isqof ġdid mill-lejla u fl-istess ħin niftakru wkoll fl-isqof li llum isir isqof emeritu ta' Għawdex Monsinjur Mario Grek. Il-mulej jiberikom it-tnejn u nitolbu li aħna insegwu l-ordinazzjoni episkopali min b'mod dirett u min anke permezz tax-xandir aħna nkunu Knisja waħda Malta u Għawdex nitolbu għall-isfijiet tagħna u b'mod speċjali bl-interċessjoni tal-Papa Quddies San Piju X nitolbu għal Monsinjur Don Anton Tewma. Ejjew irresqu t-talb tagħna lill-mulej permezz u bl-interċessjoni tal-Papa San Piju X u nitolbu b'mod speċjali l-ewwel nett tal-Papa Franġisku, suċċessur ta' Pietru u suċċessur ta' San Piju X, biex il-mulej jkompli qazzu u jagħtih kelma li tiddefendi l-foqra u tallimna il-ferħ tal-Evanġelju. Nitolbu. Nitolbu għall-isfijiet kollha tagħna, mod speċjali għall-isqof il-ġdid ta' Għawdex Monsinjur Don Anton Tewma biex il-mulej iqazzu jbirku bil-erf, bis-saħħa u bil-paċenzja. Nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Nitolbu għas-saċerdoti kollha tagħna biex il-mulej jiberikhom ta' kull ma jagħmlu mal-poplu tagħna, iħarishom, iqaddishom u jagħtihom qalb li tħobb mimlija safa. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-miżżewġin tagħna biex il-mulej jibirek l-imħabba tagħhom. Huma li fis-sagrament ta' żwieġ għandhom sejħa partikolari jgħixu l-imħabba lejn Alla u lejn il-proxmu fl-imħabba ta' bejniethom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-morda tagħna b'mod speċjali dawk mill-quta mill-pandemija tal-COVID-19 biex il-mulej jħarishom, iħares ukoll il-kull min qiegħed jieħu ħsiebhom u jħares lill-gżejjer tagħna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-erwieħ kollha tal-purgatorju niftakru dawk ħutna li ħallewna, mod speċjali dawk li mietu b'mewta vjolenti biex il-mulej ikunu il-ħniena u l-mistrieħ ta' ruħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ilqa' mulej it-talb tagħna u bl-interċessjoni tal-Papa San Piju X nitolbuk għall-parroċċja ta' Santa Luċija dedikata lih, imma wkoll nitolbuk biex aħna inkomplu nġeddu kollox fi Kristu. Int li taxxu s-saltana għal dejjem ta' dejjem.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk dan is-sagrifiċċju għat tifiru glorja ta' ismu għal tiġijiet tagħna u tal-Knisja Mazza kollha tiegħu. Fit-tiba tiegħek mulej ilqa l-offerti li qegħdin nagħmlulek u għatina l-għajnuna l-grazzja tiegħek biex kif għallimna il-Papa San Piju X niċċelebraw dawn il-misteri qaddisa bil-qima kollha ta' qalbna u nirċevuhom fidi sħiħa bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Nirfgħuhom lejn il-mulej. Li żuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-feħ l-Knisja tiegħek fit-tifkira ta' San Piju X, int qawwiha bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu. Issaħħaħa fil-erf bit-tagħlim li hu xandar u tilqa' t-talb li għamillek għall-ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġlu l-qaddisin kollha intennulnek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti. Ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli tas-smawiet. Imbirek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fl-oli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti l-għajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bagħti ħal-ħobs, ratti l-ħajr qasam. Tali d-dixxipli tiegħu qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara lik laħal kalċi reġarat il-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu qal, ħudu u ixorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħek. Danu l-misteru tal-fidi. Inħabru l-mew tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xoġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Mario, mal-Isqof Maħtur Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom qudiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli, ma' San Piju X u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema egda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna d-nubietna palma naħfru lil minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni.
Atina fit-tjieba li nagħtihak il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għadt l-apostli tiegħek. Inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi la tħares lejn nubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li intrid fiha, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni miħtieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li nitqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf Talla. Danu li neħi n-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejja. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bil-ħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Aħna u niċċelebraw it-tifkira tal-Papa San Piju X
Nitolbuk mulej Alla tagħna biex bil-qawwa ta' dan l-ikel tas-sema nibqgħu sħaħ sal-aħħar fil-fidi u nkunu qalb waħda bejnietna fl-imħabba bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, jiberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Imbirku lill-mulej, irroddu ħajl. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nofru dan ir-Rużarju biex il-mulej iħares, jipproteġi u jikkonsagra bħala Arċisqof lil Monsinjur Don Anton Tewma. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u għaraq l-araq tad-dem. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Nata kurju matina llum frinna dnubietna bħalma nafru l-minu ħati jarina ddaħħalniex fit-tiġrid iżda ħlisna mid-denja. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie marbut ma' kolonna u flagellat.
Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, daħħalniex fit-tiġrib iżda l-isna mid-denja. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tadbatija, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu inkurunaw kuruna tax-xewk. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu.
kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru minn tadbatija, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek e kull li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum affrinna dnubietna bħalma nafru l-minuħati għalina b'daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu salbuh u wara 3 sigħat tal-agunija miet. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek e kull li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum affrinna dnubietna bħalma nafru minuħati għalina b'daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Quddiesa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Slima lik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewa ta' matana slima lik. Lilek inajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitnidu aħna nikfu nolfqu f'dan għal-wiet ta' dmuq. Għamel avukata tagħna dawwar lejna dawk lajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Itlob għalina Quddiesa Malla biex ikun jissoqilna dak li wedna Kristu. skont il-fema tal-Papa missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum offrinna dnubietna bħalma nafru minnu ħati għalina, la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Għatihom o mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. jistrieħu fis-sliem. Ammen. Mulej ħnina, Mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, Mulej ħnina, Kristu ismana, Kristu smana, Kristu il-qattal b'tana, Kristu il-qattal. Missier eternalla, Ħenna għalina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna għalina, Spiritu Quddies Alla, ħenna għalina, Trinità Quddies Alla wieħed, ħenna għalina. imqazza Marija, Itlob għalina, imqazza Omm Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' ġbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħnina, itlob għalina, Om tal-grazzja ta' Alla, itlob għalina, Om it-tama, itlob għalina, Om li żjed safja, itlob għalina, Om li żjed nadifa, itlob għalina, Om muxebba, itlob għalina, Om blateba, itlob għalina, Om li tistoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għaqal, itlob għalina, xebba li tistoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħtana, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tjiba, itlob għalina, guarda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' lavorju, itlob għalina, dar ta' deb, itlob għalina, arka ta' rabta l-ġdida, itlob għalina, bib ta' sema, itlob għalina, kewkba ta' filodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midimbin, itlob għalina, faraċ tal-migranti, itlob għalina, faraċ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla minar l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rużarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi. itlob għalina, Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja, ħenna lina. Itlob għalina Quddiesa Malla biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. O Alla li rid li ma tħabbira tal-anġlu li bentijek isir bniedem fil-ġuf tal-Verġni Mqazza Marija. Għatina nitolbuk lilna li nistqarruhom Alla li nkunu mejjunin mit-talb tagħha bl-istess Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa
U inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirt il-ħżina l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfien tal-irwieħ hekk ikun. San Giuseppe ta' qalb safja, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. San Pio Ashra, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. O Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-demm għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Altar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek għal-Kbir Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tlu glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Arust Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu. It-talba ta' Rużarju twassalna fit-tmiem dan il-mument ta' talb. Il-lejla fil-9:30 fuq TVM2 tkunu tistgħu segwu l-konsagrazzjoni episkopali ta' Monsinjur Anton Tewma, id-Arċisqof ta' Djoċesi ta' Għawdex, mir-rotunda ta' San Ġwan Battista ix-Xewkija. Min jixtieq jgħin l-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli l-ħidma tagħha fis-soċjetà huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk. Aktar dettalji issibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Flimkien inkomplu nitolbu għas-saħħa tal-poplu tagħna u għall-persuni kollha fil-bżonn. Grazzi u nsellmilkom.